Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Chris Cardona u komdu bil-fatt li Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri u l-Ministru Konrad Mizzi fetħu kumpaniji sigreti fil-Panama biex fihom ipoġġu mal-miljun euro fis-sena ġejjin mill-commissions. Chris Cardona li ħa post Konrad Mizzi bħala deputat mexxej tal-Partit Laburista wara li nqabad bħala l-uniku Ministru fl-Unjoni Ewropea b'dan l-arranġament finanzjarju ammetta dan waqt li kien qed jiġi intervistat minn Pier Portelli waqt il-programm In-Depth li xxandar fuq is-sit www.independent.com.mt. Tal-kontijiet sigreti fil-Panama. Tal-ex deputat mexxej. Inti komdu bihom dak il-kontijiet. Użgur li komdu, ħafna komdu, għaliex l-ispjegazzjoni. M'għandix, però l-ispjegazzjoni ta' Konrad Mizzi u ta' Keith Schembri kienet spjegazzjoni illi ċara, inekwivoka. L-għala tal-elezzjoni tiftaħ il-kontijiet. Ibbażata fuq tax audit indipendenti illi tawhom it-tnejn raġun. Chris Cardona qal li l-Ministru Konrad Mizzi kien politically naiv meta fetaħ il-kumpanija sigrita fil-Panama biex fiha jitfa' miljun euro fis-sena. Ma inti komdu li Ministru ieħor l-għada tal-elezzjoni jiftaħ kontijiet ġurisdizzjoni sigrita li kieku ma nkixfux, kieku għadna sal-lum ma nafux. Il-kwistjoni naħseb jiena politika kienet insensittiva. Konrad Mizzi qal mill-ewwel illi politikament kien naiv. Politically naiv. U naħseb illi vera naqbel miegħu. Però dan mexa fuq parili ta' ħadd ieħor.